B'investiment ta' 300,000 euro, d-Dipartiment tal-Medical Imaging fl-Isptar Mater Dei għandu l-ewwel magna li tagħmel contrast ultrasounds. Calvin Cortis, ir-radjologu fl-Isptar Mater Dei, spjega aktar dwar l-użu ta' din il-magna. Apparti l-ultrasound normali li ovvjament tagħmlu, tagħmel dak ngħidulu kontrast ultrasound li bih infissru ultrasound bl-użu ta' kontrast. F'tal-każ il-kontrast jingħata tru l-vina bħalma jiġri fis-CT scan jew fl-MRI. Il-vantaġġu li din il-magna m'għandix raġġi bħal m'għandhom dawk ta' CT scans u tieħu inqas ħin biex isiru testijiet minn MRI. Għalhekk b'din il-magna se jkun hemm iżjed ħin għal pazjenti li jkollhom bżonn CT scans u MRIs. Ittina informazzjoni dwar lesions, dwar problemi li naraw f'diversi organi fosthom il-fwiet, il-kidneys, anka il-testikoli u anka dwar ċertu arterji kbar. Din il-magna tagħmel ukoll dak li jissejjaħ elastography. Fi kliem iktar sempliċi tikkalkula l-elastiċità tal-fwied mingħajr il-bżonn ta' proċeduri invażivi. F'nies li jkollhom problemi tal-fwied, pereżempju mix-xorb jew mill-hepatitis C, il-fwied eventwalment jibda jiġi iżjed xieref. U meta jiġi xieref ikun hemm bżonn ta' treatment differenti ħafna drabi. U permezz dil-magna nevitaw li nagħmlu biopsy tal-fwied li nieħdu biċċa mill-fwied għax tkejjel kemm il-fwied ikun xieref jew le. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern fakkar fil-politika tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa dik li jintroduċi makkinarji u teknoloġija ġdida fis-settur biex jingħata l-aqwa servizz possibbli lill-pazjenti. Dan nissu nagħmluh biss naturalment għax għandna professjonisti ta' ħila kbira dedikati li jagħtu xogħol li huwa siewi ħafna u huwa xogħolna nipprovdulhom l-apparat u nipprovdulhom l-ambjent biex dan ix-xogħol kbir dan is-servizz tajjeb għall-pazjenti tagħna jkomplu jagħtuh.